Dan Leon, ta' 10 snin taqbdu marda serja. Tlajna l-Ingilterra, għamlu t-testijiet, u għalunna li kellu bżon bone marrow transplant. Leon jaqleb għallar. L-Ingilterra għalunna ġimaw nofs bissandu ħajja t-tifel. ċertu tobbajdu l ħares, għed niprofaw namlu l-almutana, pero ħares, ftit żmien jorbaqa. Lajtiju li ċkejkel Leon teqaflu qalbu. Kismajt il-magni wifqin, jina għajt mal-ardu daqqas naf, xamlu l-tifel, xejn. Rajtu bitlu. Għazir l-iftakara, dikilu. Rajtu bitlu. Il-mara mal-art. Niprofa l-kombatti. Waqfitlu qalbu 7 minuti, allura hemmhekk tista' tgħid li t-tifel tgħid liftu daqshekk. Tara l-ibna bitlu. Daqshekk, tgħid l-isla. Jibsa, vera jibsa. Vera jibsa, għanilek jibsa vera. Leon jaqaf koma u wara 4 ijiem mitluf, ommu Diane tilmaħ li Leon iċaqla idejh. U n-nersis niftakar l-mara b'daw jgħidu la dik immaġazzjoni tiegħek. Diane ma kienx qed timmaġina. Leon beda ġej lura. Fkemm il-nejlek il-kamra kollha professuri ġej erba'. Ma nafx ġrien. U Leon ifiq. Fiq, tifel fiq u l bil-ġurnata tifel normali bħal ħaddieħor. Nirringrazzja ħafna il-pottin u l-komiċesfan. U n-nies Maltin u għoġin għax komu jgħu ma fuq kollox beb. Malna ġej. Grazzi tal-li għejnt lil Leon u se tkompli tgħin tfal oħra bħalu.